Mulej iftaħli xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tijek. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej. Ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-orijiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dak in-nar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int wittrot jum ġdid fuq artna, keċċi swiet u dlam ta' moħna, reġġa d-dawl għal ħidma xierqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-imdiem għal qalbna, biex tjubitek lejk iddawwar lil ħatjin li ħnientek tagħdel. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna, ninfdu d-dejn li bieħ tabbejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għalex riesa il-jum tiegħek li fiħin seġġedet kollox, u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, bwiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk sidi jien nerfa' ruħi. Għatini widen mulej u weġibni għaliex jiena imsejken u fqajjar. Ħares li ħajti għax jien twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Int Alla tiegħi ħenna għalina, sidi għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk sidi jien nerfa' ruħi. Għax int sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Fjum in-niket tiegħi insejjaħlek, għax inti żgur tweġibni. Ħadd mu bħalek fost l-allat mulej, u xejn bħall-emil tiegħek. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek sidi. Għax kbir int u emejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla. Urini mulej triqatek biex nimxi sewwa fis-sewwa tiegħek. Għatini qalb waħda biex ikolli il-biża' ta' ismek. Qalbi kollha nisħajr mulej Alla tiegħi u nsebbaħ ismek għal dejjem. Għax kbira hi t-tieba tiegħek miegħi, int ħlistni minn qiegħ l-imwiet. U Alla nies kburin għamu għalija, ġema nies qawwija jonsbu li ħajti, u ma nies li ma jagħtux kasek. Int Alla sidi ħanin u twajjeb, iddum biex taħdab kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna lija, għati qawwa lill-qaddej tiegħek, salva liben tal-qaddejja tiegħek. Urini sinjal ta' tjubitek, ħajaraw jitħawdu l-dewwa tiegħi,
għax int mulej tenni u tfarraġni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk sidi jien nerfa' ruħi. Ħini il-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Intom li fil-bot tinsabu isimgħu jien x'għamilt. Intom li qegħdin fil-qrib kunu wafu s-seta tiegħi. Il-ħat jaf Sion twerwru fuq il-ħżiena waqa' il-biża'. Min minna se joqgħod ma nar irriedi, min minna se joqgħod ma nirien dejjem iħeġġu. Min jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt, min jistmerr il-rieħ miksub bil-qerq. Min warrab id-deħ mir-rigali ta' min irid jixtrih. Min isot widneħ bis ma jixmax b'tixrid ta' dmija. Min jala għajnejh biex ma jarax il-ħażen. Dan jammar fil-oli, fortizzi ta' żonqor il-ken tiegħu. Il-ħobs tiegħu isibu u l-ilma qatt ma jonqsu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħini l-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-rieħ imqaddes tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għana, ifirħu u għannu. Għannu lil-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana. Bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. U jirijet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. Ħajċafxfu xmajjar idejhom u l-muntanji fl-imkien jgħajtu bil-ferħ. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-ard, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub. Għax uħabkom u għax rid iżomm il-ħalfa li ħalef il-missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdikom minn dar il-jasar minn id il-farawn, is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm mal-elf nisa l-pat u t-tiba tiegħu maħbibu u ma dawk li ħarsu il-kwandamenti tiegħu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull qerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Il-mulej jgħid, xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejġ biex inwaqqahom iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Birek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġi jżur u jifdej il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, il-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna
li jibatilna mill-loli żjara tax-xemx tiela. ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jgħid xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti, jien ma ġejġ biex inwaqqahom, iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox u ried li l-bnedmin isiru ħolqien ġdejt fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu. Mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej, inti wetna sema ġdid u għar ġdida. Tiqafx ġeddidna bl-ispirtu tiegħek biex niġu nitħejjew bik għal dejjem f'Ġerusalemm ġdida. Ħodna bħaddiema miegħek biex nimtlew id-dinja bl-ispirtu tiegħek. ħalli l-għaqda tal-bnedmin issaħħilna iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-slim. Għamel li jinwarbu minn kulas u nuqqas taħsieb. Imlina bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Eħlisna mid-deni mulej. Tħallinniex ninġibdu mill-fruwat li nessuna il-ġid veru. Iġibru dawn it-talbiet billi ngħidu flimkien it-talba li tagħna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Atina mulej li bil-ħarsien tar-randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitnażnu bħajja qaddisa, ninataw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil mulej. Irroddu ħaj lill-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Patrick Grima. Ħuti, f'din il-laqgħa tal-Mulej Ġesu li huwa kollu modrija u ħnina għalina, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba tiegħu nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina Mulej li bil-ħarsien tar-randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitraznu bħajja qaddisa, ninataw lilek qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib ta' Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal, u issa Iżrael, għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-Mulej Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif kmandan il-Mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk titru r-rief u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għarif u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens hu hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna il-Mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu? Jew liema ġens hu hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fija din il-liġi li qiegħed nofrilkom illum jien? Biss iftaħ għajnejk u qgħod attent ħafna għalik innifsek li ma tmux tinsa l-ħwejjeġ li rajt b'għajnejk. Tħallihom xi warbu minn quddiemek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma għallimhom lil-uliedek u lill-ulied uliedek. Il-kelma tal-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Faħħar il-Mulej tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bujibek u jbirek ġewwa fik il-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu, jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerred bħall-irmiet il-ġlata. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma' ebda poplu lil ħadd ma għarra fid-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-kliem tiegħek Mulej huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom
iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li ma se jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma se titneħħa sa ma jseħħ dan kollu. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu tal-quddiesa it-talba li bija tlabna l-mulej tlabnieh u għeddinielu biex dan ir-randan aħna nikbru fil-erf. U li minnu dan l-erf li minnu titkellem il-liturġija? Li ma erf tlabnieh li l-Alla jatina dal-għodu? Li nkun naf ħafna lingwi, li nkun xjentist, li nkun matematiku, mhux l-erf tal-moħħ, imma tlabnieh l-erf tal-qalb li jien fil-ħajja tiegħi naraf nibnija fuq il-kelma tal-mulej. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu illum qed jgħidilna li hu ma ġiex biex ineħħi l-liġi, jew aħjar il-liġi għallut huwa it-toraħ, il-kmandamenti, il-kelma ta' Alla. Imma biex iwassalhom għall-milja tagħhom, u wassalhom għall-milja tagħhom f'liema sens li jiena u int ma nobdix il-kmandamenti għax irrid nobdihom, għax ta' bil-fors. Imma nimxi u nibna ħajtej fuq il-kelma ta' Alla għax naf li Alla li jrid li l-ġejt. U mhux nibxi fuqhom kif kienu jimxu bil-Fariżej b'mod legalistiku kelma b'kelma u bl-irqaqat. Ġesu jridna nidħlu fl-ispirtu tagħhom. Ħansemmi eżempju wieħed biss. Il-kmandament pereżempju la toqtolx. La toqtolx ma jfissirx sempliċement inneħħi l-ħajja ta' bniedem. Imma la toqtolx ifisser ukoll li aħna bi kliemna stess ma weġġawx il-xulxin. Bi kliemna stess ma nġibux ħsara fuq ħaddieħor. Dan hu l-erf li jiġi mill-Ispirtu ta' Alla. Dan huwa il-mod ta' kif jiena u int aħna msejħin biex nimxu fuq il-kmandamenti ta' Alla. Nitolbu għalhekk jatina dan l-erf bi-spirtu ta' umiltà ħalli ħajjitna tinbena dejjem fuq il-kelma tiegħu, għax il-kelma tiegħu hija dawl fit-triqatna, hija ħajja eterna. Jeħuti jeżjes fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla li tagħna kelmtu biex fuqha nibnu l-ħajja tagħna inresqulu it-talbit tagħna u ngħidu flimkien tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal triqatna. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal triqatna. Nitolbu għas-saċerdoti, katekisti u daw kollha li huma imsejħin biex iwasslu il-kelma tiegħek fost ħuthom, nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ li jdawwal triqatna. Għal min għandu awtorità biex jifhem li huwa wkoll irid jagħti widen għal-liġi tiegħek mulej, nitolbu. Għalina l-koll biex inkunu dejjem aktar lesti, disposti
biex nisimgħu il-kelma tiegħek biex imbagħad ngħixuha u nkunu ta' eżempju għall-oħrajn nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej biex tbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u l dawk ħutna li qegħdin iduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna nitolbu. U Alla missier, mexxi l-passi tagħna skont il-kelma tiegħek biex ebna deni ma jaħkem fuqna għax inti turina it-triq tal-ħajja, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek u biet minn kull awġ lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U bit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet tiġi saltnatek ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Qaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żommna il-bogħod minn kull qerq biex ikun jistħoqilna kull ma inti wetna bi Kristus Siedna. Nfakkarkom li issa wara d-djesa ikollna l-meditazzjoni tar-randan ta' kull nhar terba. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Mużbieħ għal riġlejja l-kelma tiegħek mulej u dawl fil-modija tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fi qlubna mulej biex ikeċċi r-reżistenzji li għandna, ikeċċi l-ebusija tal-qalb, ikeċċi dak kollu li jtellef milli